Fl-irħula tagħna hemm numru ta' statwi uniċeċ li jżejnu triq u li huma karatteristika interessanti tal-irħula qodma. Però numru minn dawn in-niċeċ saru bqima u ġie lill-patrun jew patruna tal-lokali jew minħabba kult u devozzjoni lejn il-qaddies partikolari. Inħossni li tifhimni meta nasal ħdejk u wara l-bib intferfir dembek tkun ferħan. Ikolli ngħid Jonqsok il-Kliem biex tkun uman. Jekk bil-keddu malaj dik il-burda tgħaddu, bimħabtek int tagħtini taf kuraġġ tas-sur. U ma nafqat li weġġajt ġadejt u bil-kulur din ħajti bil-bissim għamlejt. Ħabib int Jonqsok Biss il-Kliem u ħajtek int tgħix bis-slim. M'għandekx man-nies ir-reba u l-ambizzjonijiet u fija tafda m'għandek l-ebda nkwiet. Nixtieq inkun ħabiba jintassew mit-tixoġġett bħal ħafna klieb li jintessew. Iwedek li jimpatti din il-lealtà għax intassew eżempju għall-umanità. Qed ngħidlek li nħossni li ma nafx għalfejn, ma naċċettax li jien ma tista' tifhem. Kultant inħoss li tifhem aktar mill-bnedmin, tiegħek sidin imma jħossuhom imxekklin. Ħabib int Jonqsok Biss il-Kliem u ħajtek int taf tgħix bis-slim. M'għandekx man-nies ir-reba u l-ambizzjonijiet u fija tafda m'għandek l-ebda nkwiet. Grazie.